Il-Kummissjoni Ewropea konfermat illi sissa l-Gvern Malti għadu ma preżentalix il-Pjan Nazzjonali tal-Irkupru mill-Pandemija. Dan ġie konfermat permezz ta' email mibgħut lil Net News fejn ingħatat risposta ċara u tonda illi le. Sissa il-Kummissjoni Ewropea għadha ma rċevitx il-pjan uffiċjali tal-Gvern ta' Roberta Bela. Konferma wkoll illi waslet mill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri illi meta kien mistoqsi minn Net News jekk il-pjan kien ġie preżentat u l-ewwel irrisponda fil-pożittiv iżda wara ammetta illi għadhom għaddejjin il-konsultazzjonijiet. Dan preżentajtuh jew le, għax inti qedtilna li preżentajtuh, però l-Kummissjoni Ewropea tgħidilna illi le. Hemm xi ħaġa mhux qed treġġi, xi ħadd tikdeb. Mux tal-li prezentajni tal-li ovvijament għaddej għal-konsultazzjoni, mux tal-li prezentajna il-pjan tal-kupru biss, iżda prezentajna u kol vizjoni ekonomika għal-pajis. Tant kemmu hekk li l-lum stess kelli diskussjoni mal-MCSD u eventualment fil-jiem li ġejja ħankomplu għaddejjem bid-diskussjoni fuq il-vizjoni ekonomika tal-pajis. Dan minkejja illi huwa fatt magħruf illi flimkien mal-Olanda, Latvja u Estonja, il-Kummissjoni Ewropea għadha qed tistenna l-pjan tal-Gvern Malti. Meta affaċċjat bir-risposta ċarissima tal-Kummissjoni Ewropea tiċħat illi rċevit dokument uffiċjali mill-Gvern Malti, Silvio Xkembri beda jbiddel id-diska. Ġifieri l-Kummissjoni Ewropea tikdeb għax qed tgħidilna illi għandi email hawn ġifieri we have not yet received Malta's official plan. Sadu l-għodu. Ekku naħseb jiena qed tidentifika kelma partikolari, timmissja di official plan. Inti l-proċess ta' konsultazzjoni naħseb taf kif jaħdem. Għalfini ta' kjarezza Net News staqsa għal darba darbtejn lill-Ministru sabiex jgħid mod ċar illi għall-kuntrarju ta' dak illi prova jbellaw lill-poplu Malti wawċi, il-Gvern ta' Roberta Bela għadu ma preżentax il-pjan ta' rkupru lill-Unjoni Ewropea bil-Ministru Xkembri jispiċċa jikkonferma dan. Tista' tikkonfermalna issa illi il-pjan uffiċjali ta' Malta flimkien ma' żewġ pajjiżi u tliet pajjiżi oħra li fadal għadu ma ġiex preżentat. Inti mhux diġà għandek konferma fuq hemmhekk. Sa issa mhux magħruf eżatt li ma raġuni Roberta Bela u l-kabinett tiegħu għadu qed ikaxkar saqajh f'dan ir-rigward mingħajr data preċiża ta' meta verament il-Gżejjer Maltin se jkollhom viżjoni teknika u dettaljata ta' triq il-qudiem.